Mohammed Ahmed Mohammed El Gamal, Eġizzjan ta' 35 sena li jgħix bir-Żebbuġa, ġie kkundannat sena ħabs wara li fil-qorti ammetta li daħħal immigranti f'pajjiżna. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Carl Roberts spjegat li fl-14 ta' Settembru li għadda hemm biex persuni jitlu jew joħorġu minn Malta. Fil-qorti f'Settembru li għadda, il-prosekuzzjoni kienet spjegat li f'Dellimara sbarkaw żewġ dajjes li fihom kien hemm numru ta' immigranti. Il-pulizija kien irnexxielhom jarrestaw 10 immigranti. Huwa ġie mixli wkoll l-istat fl-ibħra Maltin mingħajr liċenzja u li ppermetta il-bastiment tas-sajt jinstaq minn persuna bla liċenzja. Mill-evidenza ħareġ li l-bastiment li minn fuqu kien jagħmilha ta' sajjiet mingħajr liċenzja tas-sajt kien irreġistrat mad-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek qalet li l-Eġizzjan mhux biss ammetta l-akkużi miġġuba kontrih iżda ikkopera mal-awtoritajiet. Apparti is-sentenza ta' priġunerija, l-akkużat irid iħallas ukoll multa ta' €500.